Dan huwa iċkejken Max li għad għandu 10 xhur. Max twieled b'kundizzjoni ġenetika rari, Norrie's disease, marda li taffettwa 500 persuna biss madwar id-dinja. F'intervista ma' TVM News, il-ġenituri ta' Max, Clint u Rachel, qalu li Max huwa l-uniku Malti li għaddej minn dan il-kalvarju. Il-kundizzjoni teffettwa l-mod kif jaħdmu il-vini fil-ġisem u l-ewwel ħaġa kif qed int li sfortunatament m'hemm l-ebda mod possibbli kif tantiċipa u Max f'dal każ twieled bla dawl għaliex ir-retina u l-kundizzjoni teffettwa l-għajnejn f'mod irreparabbli. Mbagħad peress li l-kundizzjoni teffettwa kif jaħdem il-vini fil-ġisem, ħafna drabi li nafu aħna huma 90% tal-każijiet fid-dinja eventwalment ikollhom telf ta' smigħ għaliex teffettwalhom iċ-ċelloli prattikament li jibgħatu l-messaġġ lill-moħħ fil-widnej. Il-vista hija essenzjali għall-iżvilupp ta' tfal biex jikkupjaw lill-ġenituri tagħhom u jitalmu. Għalhekk, il-ġenituri u l-ispeċjalisti qegħdin jiffukaw fuq l-iżvilupp ta' Max permezz ta' smigħ. Naħdmu ħafna fuq bil-kliem biex nispjegawlu kollox eżatt. Qegħdin niġu segwuti minn ħafna nies fil-CDAU, physiotherapy, li intervention, special education, neħdu ħafna mbagħad swimming li qed jgħinu ħafna għalli ma dedikata ħafna. Missier Max qal li minħabba li hija kundizzjoni rari, il-kumpaniji farmaceutiċi mhumiex jinvestu biex jiffinanzjaw ir-riċerka. Madankollu, Sptar f'Londra daħlu iċkejken Max fi studju li għandu lan jinvestiga l-eruq tal-kundizzjoni. Fl-istess waqt, il-Fondazzjoni Norrie's Disease qed tmexxi riċerka għal trattament li jippreveni t-telf ta' smigħ fl-adolescenza. Il-familja ta' Max qiegħda turi appoġġ l-fondazzjoni li qed tmexxi r-riċerka permezz ta' kampanja ta' ġbir ta' fondi. Qegħdin ngħinuhom aħna wkoll minn hawnhekk. Onestament ħassejna mdil-mewġa kbira u kulħadd jikkuntattjana u sadalodu nġabru 30,000 euro. Illi ngħid grazzi ġifieri direttament aħna issa il-Maltin huwa top contributor bħala fundraisers individwali lejn il-Foundation. Huwa temm jgħid li din ir-riċerka taf twassal biex Max ikollu ċans ta' futur aħjar.